b'mod responsabbli konfidenti illi id-diskussjoni tista' twassal għal xi deċiżjonijiet, tkun kisba tajba lina u inkunu tajna riżultati tanġibli. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch waqt il-programm bil-Fatti fuq One. Dr. Borch qal il-fatt li Malta billi aċċettat li tmexxi din l-organizzazzjoni tul din is-sena ma ħallitx organizzazzjoni tmut. Dak huwa diġà riżultat kbir għal pajjiżna. Spjega li regoli tal-organizzazzjoni jitolbu li mingħajr chairperson kien ikollha xogħli. Id-Deputat Prim Ministru spjega li l-OSCE magħmula minn 57 pajjiż kull wieħed ikun awtomatikament mistieden anke għall-laqgħa ministerjali li se ssir f'pajjiżna. Dwar rapporti fil-medja lokali li d-delegazzjoni Pollakka mhux se tattendi minħabba li f'pajjiżna se jkun hawn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Russu, id-Deputat Prim Ministru Malti qal li d-delegazzjoni Pollakka se tkun hawn. Intqal li formalment fil-laqgħat tal-OSCE ħadd ma oġġezzjona b'mod formali li Sergej Lavrov se jiġi Malta bħalma ħadd ma oġġezzjona li Russja tmur il-laqgħa tal-Ġnus Magħquda. Ħanna l-koll opportunità kif kellna fil-Kunsil tas-Sigurtà f'Settembru li għadda ġewwa New York fejn ngħidulu waqqaf din il-gwerra. Fejn ngħidulu x'inhu l-pjan għal paċi jekk hux ta' President Zelensky, jekk hux ta' pajjiżi oħrajn li qegħdin irresqu l qudiem l-aġenda tal-paċi.